Kmien il-ħamis war nofsinhar mal-20 distributur tal-gass inġabru quddiem Kastilja bit-tama li jkellmu lill-Prim Ministru. Il-kwistjoni hija dwar ftehim ma' 30 distributur li kien sar mill-Gvern Nazzjonalista ta' 92. B'dan il-ftehim id-distributuri tal-gass kienu ingħataw id-dritt ta' l-esklusività. Id-distributuri qed jitolbu garanzija li dan il-ftehim ser jibqa' jgħott u f'każ li l-Gvern irid jinħall minnu dawn iridu jiġu kumpensati. Id-distributuri damu jistennew quddiem Kastilja mill-kwarta sa' 2:15 war nofsinhar, iżda l-awtoritajiet injorawhom. Ftit ħin wara li distributuri inġabru quddiem Kastilja, il-Prim Ministru nnifsu der dieħel fil-bini, iżda l-kemm induna bil-preżenza ta' distributuri dan ma tax kasom u minflok baqgħet ilha Kastilja għar-riċeviment mal-ambaxxaturi. Matul is-satejn li dawn il-ħaddiema kienu qegħdin jistennew biex jiltaqgħu mal-Prim Ministru, ħarġu wkoll għatta ministri li injorawhom ukoll. Fuqat minnhom il-preżenza tal-Pulizija żdiedet f'daqqa u fuq il-post der anke l-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo. Għal-ħabta ta' satejn ta' war nofsinhar, rappreżentant tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru niżel ikellem li rappreżentant tad-distributuri u talabhom jażlu tnejn minn fosthom. Il-laqgħa mal-Prim Ministru damet biss ftit minuti. Għadnielu li hemm biża' kbir li dawn huma familji bħala distributuri li jistgħu jispiċċaw ukoll mingħajr ħobs. Il-Union qalet ukoll li hemm diversi gruppi ta' ħaddiema oħra li tirrappreżenta hi u li qed jistennew deċiżjonijiet importanti min-naħa tal-Gvern li jaffettwaw il-futur tagħhom mod serju. Intqal li deċiżjoni finali dwar il-kwistjoni li teżisti bejn il-Gvern u d-distributuri tal-gass mistennija fis-sigħat li ġejjin.